Jean-Claude Buġeja, accountant tal-kumpanija Maltese Cross Financial Services, tressa il-qorti mixli bħasil ta' flus, liħb erq u frodi ta' ftit iktar minn 4 miljun euro. Għalkemm persuni viċin il-każ isostnu li dan l-ammont jista' jaqbes is-6 miljun euro. Fil-fatt il-Pulizija qiegħda tinvestiga wkoll lejbien ta' miljuni ta' euro investiti mal-istess kumpanija li sal-2013 kienet magħrufa bħala Island Financial Services. U mifhum li madwar 222 persuna ngidmu f'dan il-każ kriminali. Min barra li qaraq bil-klijenti tal-kumpanija, Buġeja qed ikun akkużat ukoll li jagħmel liħb erq għad-dannu taż-żewġ diretturi tal-kumpanija. Qed ikun allegat ukoll li Buġeja seraq fondi ġejjin mill-investimenti tal-klijenti tal-kumpanija u li falsifika dokumenti ta' żewġ banek magħrufa. Buġeja qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontra tiegħu, iżda prosekuzzjoni talbet li jkunu friżati l-assi tal-imputat u li jekk jinstab ħati jitneħħilu l-warrant tal-accountant. Il-maġistrat laqat it-talba li jkunu friżati l-assi ħlief għas-somma ta' 14,000 euro fis-sena biex l-akkużat ikollu biex jgħix. Bħalissa il-ħidma ta' din il-kumpanija hija sospiża, dan għaliex l-MFSA għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha.